li jaġġel, is-sultan tal-anġli, is-sit tas-sema u l-art qiegħed maxtur. Il-ħares fil-nofs din il-mera u nara l-Paradisa. U magħha il-ħobża hija waħda u aħna minkejja li aħna ħafna aħna ġisem wieħed. Ifhem u ifraħ. Għaqda sewwa fedeltà imħabba. Ħobża waħda kiteb San Pawl. U x'inhi din il-ħobża waħda? Mhijiex forsi il-ġisem wieħed ewlieni magħmul minn att kbir. Ftakru ħobża mhix magħmula minn qamħa waħda, iżda minn ħafna. Ma jkunx jgħid sakrament jistostina. Iżda jixtieq għal-kundanna tiegħu nnifsu. Għal-dastant mela ġiet mis-sema lill-art. Ġejt mis-sema
imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu. L-eluqa din il-festa sabiħa li għamilna ġiet Ġesu Ewkaristija u l-net nixtieq ringrazzja li issa nsemmi l-ħaq li sar wieħed sar ikbar wieħed jew waħda li ħadu sehem biex dawn il-festi jirnexxu. Grazzi lil kulħadd, il-kulej, għal-Sakristija.